Meta kienet jiġi diskuss l-abbozz ta' liġi dwar il-kirjiet residenzjali f'laqgħa tal-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' abbozzi ta' liġijiet, ġiet emendata klawżola f'din il-liġi li se tara l-awtorità ta' djar tkun ir-regolatur u tinforza li jsiru il-kuntratti tal-kirjiet. Bil-liġi mill-bidu tas-sena d-dieħla dawk is-sidien li ma jkollhomx kuntratt legali, il-kirja ssir b'kuntratt tal-sena u b'75% tal-kera skont is-suq. Għal dawn il-klawżoli l-Gvern ivvota favur, filwaqt li l-Oppożizzjoni astjeniet. Fil-laqgħa kien hemm anki l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li saba diffiċli jġerraħ il-fatt li se tkun l-awtorità ta' djar li teżamina u tarbel il-kuntratti tal-kirjiet. Skont Delija għandha tkun il-qorti li tagħmel dan bil-konsulent legali dwar din il-liġi jiġbed l-attenzjoni li l-awtorità se tkun hemm biex tirregola. Għall-argumenti ta' Delija wieġeb ukoll Andre Kallus mill-Moviment Graffiti li ġab fix-xejn l-argument tal-kap tal-Oppożizzjoni. U jekk tilludu ruħhom li l-inkwilin ħajmur il-qorti, ħajjieħu s-sit il-qorti insewa, ma tafux x'intom tgħidu f'dal-każ. Waqt il-laqgħa s-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes saħaq kif din il-liġi se tagħti vuċi lil vulnerabbli. Però l-ewwel darba tnagħtu drittijiet, il-min sallum ma kellux leħen. Il-min sallum, iċempillu s-sit jgħidlok inti għada ma żidlix il-kera b'50% tlaq lil barra fi żmien ġimgħa għax inkaxkrek minn hemm daw l-affarijiet li għandna. Allura rridu naraw li bdil liġi noqtuhom. Issa jew qegħdin magħna jew kellha mintawx magħna. Fil-laqgħa spikka wkoll il-mument meta d-deputat Laburista Glenn Bedingfield staqsa b'mod ċar fejn jingħad li l-Gvern se jaħtaf il-proprjetajiet tan-nies kif qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Għal-bidu Delija baqa' b'fommu mitbuq u mbela fejn imbagħad prova jaħrab milli jagħti spjega għad-domanda li saritlu. U gost li qiegħed u forsi tgħidilna mill-liema klawsola toħroġ illi dan il-Gvern irid b'xi mod jaħtaf il-proprjetajiet tan-nies. Tista' tgħidli li ma klawsola qed tirreferi għaliha, naħseb li qed inkun ċar u naħseb li qed tifhimni biżżejjed. Kollu ngħidlek wara illi naslu b'mod strutturat illi niflu din il-liġi. Dan jikkontrasta bil-kbir ma dak li qal b'mod ċar il-ġimgħa l-oħra. Li jaħtaf il-proprjetà tan-nies u jagħmel biha li jrid. In-naħa tal-Gvern reġa' spjegat li mhux il-każ li se jinħatfu l-proprjetajiet, iżda se jkun hemm regolar dwar il-kuntratti tal-kirjiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.